partit oħra li huqgħet elew fir-raboposta klassifika meta għelbu lil Birżebbuġa 5-2. Lugbu Ħaġar fetaħ l-iskora l-luq għażda Markent nibsajla ġab id-dro għal Birżebbuġa bl-iskor jispiċċa wieħed b'wieħed sett minn l-ewwel taqsima. Fit-tieni taqsima l-luqa ħarġu fuq l-offensiva u skurjaw tliet darbiet permezz ta' Karl Grech, Isaac Delma u Andrew Sherry. Michael Ċappara naqqas il-marġi tal-iskora t-tim minnaħa t-isfel ta' Malta sakemm Karl Grech għad-doppja ta' personali u s-siġilla l-iskor finali luqa 5 Birżebbuġa 2. Riżultati oħra sajlin s-elbu li l-imdina najt 7-3. Imsida rebħu 3-3 li rendi fil-waqt li għattar tumqabba spiċċaw fid-dro ta' 4-4. Fil-klassifika tal-ewwel diviżjoni minn kien tal-Famelli ħajjibqgħu l-ewwel b'24 punt, però partita nqas minnhom li Athletics li għandhom 21 punt, National Lions b'19 u luqa bir-rebħa li kisbu telgħu fir-raba' posta klassifika.